Il-proġett tax-short-to-ship li għadu kemm ġie inawgurat uffiċjalment mill-Prim Ministru Roberta Bela din il-ġimgħa se jagħti kwalità ta' arja u ħajja ferm aħjar lill-pajjiż, iżda b'mod speċjali lir-residenti li jgħixu mad-dawra tal-Port il-Kbir. L-investiment ta' 33 miljun euro kofinanzjat minn fondi Ewropej se jara li l-bastimenti l-kbar bħal cruise liners jitfu l-magni tagħhom kompletament u jaqbdu mal-grid nazzjonali tal-elettriku. Il-vapuri issa jistgħu jitfu l-magni u l-generators meta jkunu sorġuti fil-port biex bekk dan se jwassal għal titjib konsiderevoli fil-kwalità tal-arja għal madwar 17,000 familja li jgħixu f'din iż-żona. Dan ukoll wieħed mill-ewwel proġetti tat-tip tiegħu fil-Mediterran. Is-sindki tal-Belt u Isla tnejn mill-bliet affettwati direttament mill-industrija fil-Port il-Kbir esprimew kummenti mill-aktar favorevoli għal dan il-proġett li se jwassal għal tnaqqis ta' 90% ta' tniġġis mill-bastimenti. Olaf Mekej tkellem dwar kif bħala sindku tal-Belt Kapitali jilqa' dan il-proġett b'sodisfazzjon. Dan il-proġett ifisser sodisfazzjon kbira lina fejn ħankunu qegħdin naraw tnaqqis ta' 90% fit-tniġġis minn dawk il-vapuri li jsorġu fil-Port il-Kbir fejn issa kif jitlu dawn il-vapuri u l-bastimenti u l-cruise liners se jkunu qegħdin jitfu il-magni u l-generators tagħhom u jkunu ipplagjati biex ngħidu hekk ma' dan il-proġett fejn ħajoffri kwalità ta' arja aħjar. Minnaħa tiegħu is-sindku tal-Isla Clive Police qal li dan il-proġett se joffri ambjent aktar nadif u arja aktar pura. Qed jagħtina aktar ambjent nadif, aktar era nadifa u jkollna aktar residenti f'kumdità fid-dar tagħhom illi qabel kien ikun hemm ħafna elementi illi meta jidħol vapur jagħmel sigħat twal fuq il-magni mhix hawnlin illum il-ġurnata di problema bil-saħħa tal-Gvern Laburista se tkun qed tispiċċa darba dejjem. Waqt l-inawgurazzjoni l-ħamis li għadda l-Prim Ministru Roberta Bela spjega li permezz ta' dan il-proġett se jkun hemm ukoll tnaqqis net ta' 40% fil-gassijiet serra mill-cruise liners, minn barra tnaqqis ta' aktar minn 90% fit-tniġġis in ġenerali. Dan il-proġett se jkompli jiġi estiż biex jinkludi 16 punt ta' elettrifikazzjoni fil-Port il-Kbir, minn barra li għaddej xogħol fuq proġett ieħor ta' short-to-ship fiż-żona tal-Freeport. Madankollu għaddejja wkoll il-ħidma għal iżjed titjib, fost oħrajn bl-installazzjoni ta' tieni interconnector, faċilitajiet favur ir-riċiklar tal-iskart f'riżorsa u reġenerazzjoni ta' 40,000 metru kwadru ta' art fi spazji miftuħa fl-aħħar xhur.